Aħna grupp żgħar ta' ħaddiema li naħdmu fil-kamra mortwarja u għax qegħdin ftit ħadd ma jagħti kasna. Dikjarazzjoni li għamilha ma' il-mument ħaddiem li jservi fil-kamra mortwarja tal-Isptar Mater Dei. U għalinna li huma ilhom ħafna jirsistu mal-Ministeru tas-Saħħa sabiex itejbilhom il-kundizzjonijiet tax-xogħol tagħhom. Tkellmu fuq li tkellmu imma qatt ma ġara xejn konkret biex jitjiebu l-kundizzjonijiet tax-xogħol tagħhom. Minkejja x-xogħol perikolus tagħhom jinsabu fiskali l-isfel fiċ-ċivil. Huma jiġu wiċċ imwiċċ ma' kull katavru li jidħol fl-Isptar Mater Dei jew fl-Isptar ta' Għawdex. Ġieli kellhom imorru għal katavri fid-djar jew f'postijiet oħrajn għaliex il-pulizija ma jkunux iridu li jirtirawhom. Dan għaliex tali katavri jkunu fi stat ta' dekompożizzjoni. Dan il-ħaddiem kompli jenfasizza li għal dawn l-aħħar jiem bħala protesta ma kinux qed jirrispondu t-telefon. Dan anki fuq ordni tal-union li tirrappreżenthom. Issa daħlu fis-seħħ ukoll direttivi oħrajn. Fosthom il-katavri ma jinħarġux biex il-qraba tagħhom imorru jsellmulhom jekk mhux dak il-ħin li l-katavru jkun se jħalli l-kamra mortwarja fit-triqtu lejn id-difna. U saħaq li l-awtoritajiet, f'dan il-każ il-Ministeru tas-Saħħa, għandu jibda jagħti widen għat-talbiet tal-ħaddiema li jservu fil-kamra mortwarja fiż-żewġ sptarijiet.